Inselmulkom u natukom l-odwa tajba. Mis-Santwarju Parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex, nilqgħukom għal din ix-xandira diretta illi fija l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma sejjer jagħti il-Ministeru tal-Lettorat lis-Seminaristi Matthew Borg mill-Parroċċa tax-Xara u Franklin Mikallef mill-Parroċċa ta' Kerċem. Fl-2019 il-Papa Franġisku permezz tal-motu propju Aperuit Illis waqqaf f'dan it-tielet ħadd fi żmien ta' matul is-sena il-ħadd tal-Kelma ta' Alla. Il-Kelma ta' Alla llum tħeġġiġna b'mod partikolari sabiex inħarsu lejha lejn din l-istess kelma u naraw fiha il-Verb inkarnat illi ikellem lil bniedem illum, ir-rivelazzjoni divina illi tkompli għaddejja matul l-istorja u l-ħajja tal-Knisja. Fil-fatt, fl-2020 ġie ċelebrata l-ewwel darba dan il-ħadd tal-Kelma ta' Alla. F'dak id-dokument il-Papa Franġisku kien ħeġġeġ ukoll sabiex ma' dan il-ħadd tal-Kelma ta' Alla fid-diversi djoċesijiet imxerda madwar il-Knisja Kattolika jingħata il-Ministeru tal-Letturi. Jiġifieri proprju l-Ministeru illi uħud minn ħutna anki lajċi u oħrajn li jkunu qegħdin jiffurmaw ruhom sabiex jitħejjew għas-saċerdozju Kattoliku jingħataw dan il-Ministeru li jxandru il-Kelma ta' Alla fil-Knisja, fil-liturġija. U dan hu li se jiġri propju dalgħodu. L-Isqof sejjer jagħti dan il-Ministeru, jiġri dan il-mandat uffiċjali min-naħa tal-Knisja sabiex dawn iż-żewġ seminaristi jxandru il-Kelma ta' Alla. Nittamaw illi nkomplu naraw aktar ukoll ċelebrazzjonijiet bħal dawn fejn kif qed jagħmel il-Papa Franġisku wkoll illum fil-Vatikan mhux biss seminaristi imma anki lajċi, irġiel u nisa jingħataw il-Ministeru tal-Lettorat u anki il-Ministeru ġdid li waqqaf il-Papa Franġisku dak tal-Katekisti. Illum qed niċċelebraw jum il-Kelma ta' Alla.
Dan il-jum ifakkarna fl-importanza li nkunu mitħla tal-kelma tal-Alla u f'kemm il-Bibbja għandha tkun parti essenzjali mill-ħajja tagħna l-insara. Illum ukoll waqt din il-qudiesa, Monsignor Isqof se jagħti l-Ministeru tal-Lettorat lis-Seminaristi Matthew Borch mill-Parroċċa tax-Xara u Franklin Mikallef mill-Parroċċa ta' Kerċem. Nagħtu bidu għal dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa billi nqumu bil-wieqfa fil-waqt li nilqgħu fostna lil Monsignor Isqof flimkien mas-saċerdoti konċelebranti. Iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu se tkun animata bil-kant mill-Chorus Urbanus taħt id-direzzjoni ta' Dr. John Gallia.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Inġbarna l-lum fl-imkien madwar il-kelma ta' Alla. Anki żewġ seminaristi li l-lum ser jirċievu il-Ministeru d-don tal-lettorat miġburin hawnhekk fl-imkien maċ-ċentru mal-qofol tal-esperjenza nisranija tagħna. Il-kelma ta' Alla li twassalna biex niċċelebraw l-Ewkaristija. F'dan il-ħadd iddedikat għal preżenza ħajja ta' Ġesu f'nofsna. Ġesu ħaj fil-kelma tiegħu. Ejjew il-koll flimkien nippruvaw napprezzaw, niggustaw, nerġgħu nagħtu valur lill-kelma li tagħtina l-ħajja. Biex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej ikollu ħniena minnha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba.
infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek. Biex fisem ibnek il-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-ktieb tal-profeta Nehemija naraw fuq il-qari mill-ktieb tal-liġi. Nisimgħu il-qari. Qari mill-ktieb ta' Nehemija. F'dak iż-żmien, Eżdra l-Qassis ġib il-ktieb tal-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak illi jisimgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar qara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu, iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bieb il-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Eżdra fetaħ il-ktieb u rah kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wieqfa. U Eżdra bierek il-mulej, Alla l-kbir, u l-poplu kollu bida jihmerfuha il fuq wieġeb. Amen, amen. U nixteħtu għarku btejjom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lil-mulej. Dawn raw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftijem, fissruh u spjegaw il-qari. Nehemija li kien il-gvernatur, Eżdra il-qassis u skriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħalmu lill-poplu qalu lin-nies kollha. Dan hu jum qaddis ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux. Għax il-poplu kollu kien infexx jibki meta sema' kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom: morru u kulu laħam imsemmen u xorbu nbit ħelu, u lil dawk li ma ħejjewlu xejn ibgħutulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. La ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Inkantaw il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Flimkien? Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej sħiħa tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej sewwa tallem lil min ma jafx. Flimkien? Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej tajbin jifherħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi jidawwa l-għajnejn. Flimkien? Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja.
il-biża tal-mulej natif jibqa' dejjem. L-ordnijiet tal-mulej sewwa jimset għal kollox. Flimkien, il-klim tiegħek mulej spirtu ħajja. Ħajkun moġub klim f'ommi u l-essibijiet ta' qalbi qudiemek. Mulej plata tiegħi u fetej tiegħi. Flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spirtu ħajja. San Pawl ikompli jelabora dwar il-karizmi. Kulħadd għandu għalhekk ifittex li d-don u l-grazzi li rċieva jħaddimhom. Nisimgħu il-qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti, bħalma il-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lud, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Issa il-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Kieku s-sieq kellha tgħid la darba minix lit jien minix biċċa mill-ġisem, b'daqshekk mhijiex parti mill-ġisem. U kieku il-widna kellha tgħid la darba minix lajn jien minix biċċa mill-ġisem, ma jkunx ifisser b'daqshekk li jien mhijiex biċċa mill-ġisem. Kieku il-ġisem kollu kien għajn, fejn kien ikun is-smieħ? U kieku kien kollu smieħ, fejn kien ikun ix-xam? Iżda Alla qiegħed il-membri fil-ġisem kull wieħed f'postu kif oġob li hu. Kieku kollha kellhom ikunu membru wieħed, fejn hu il-ġisem? Imma ħafna iva huma il-membri, iżda wieħed hu il-ġisem. L-għajn ma tistax tgħid lil-lit jien m'għandix bżonnok, anqas ir-ras ma tgħid lis-saqajn m'għandix bżonnok. Mhux hekk biss, imma il-membri tal-ġisem li jidhru l-aktar dgħajfa huma l-aktar meħtieġa, u dawk li nqisu b'inqas ġieħ fil-ġisem lil dawn l-aktar li nieħdu ħsiebhom, u lil dawk li m'għandhomx ġmiel illibsuhom b'aktar ġmiel, għax il-membri sbieħ m'għandhom bżonn xejn. Alla imma bena il-ġisem b'mod li żejjen bl-aktar ġieħ lil dawk li jeħtieġuh l-aktar. B'hekk ma jkunx hemm firda fil-ġisem, imma il-membri kollha jaħsbu f'xulxin. Jekk membru ibatu il-koll miegħu. Jekk membru jingħata l-ġieħ, jifirħu l-koll miegħu. Intom il-ġisem ta' Kristu, u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Lil xi wħud Alla qiegħdhom fil-Knisja fl-ewwel post bħala apostli, it-tieni bħala profeti, it-tielet bħala għalliema. Imbagħad id-don tal-mirakli, imbagħad id-don tal-fejqan, l-għajnuna, it-treġija u id-don tal-ilsna diversi. Jaqgħu il-koll apostli, il-koll profeti, il-koll għalliema, il-koll bid-don tal-mirakli, il-koll għandhom id-don tal-fejqan, il-koll jitkellmu bl-ilsna, il-koll ifissru. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u r-rott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-purċissjoni bil-ktib tal-Vanġelu li issa qed naraw li djaknu jaqbad fideħ u jimxi beħ lejn l-ambone l-altar tal-kelma mhijiex sempliċement ġest ċerimonjali fil-liturġija tal-Knisja, imma hija s-sinjal ċar tal-preżenza tal-kelma ta' Alla illi bija huwa jgħallem lill-poplu tiegħu. Għalhekk ejjew nisimgħu ix-xandir tal-Vanġelu minn fom id-djaknu Gabriel Vella. Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Bosta kienu dawk li ħadu fidejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom b'għajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien, Ażiż Teofilu, wara li bir-reqqa kollha qatt tinfittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidu nett, deri li għandi niktiblek kollox ħaġa b'ħaġa biex taraf sewwa l-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. Jum wieħed Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu direġa mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ fidejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Batni nħabbar il-ħersien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Irrott il-ħersien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad raġala il-ktieb taħlura l-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa biex nirċievu l-barka bil-kelma tal-Alla. F'dan il-mument se jiġu msejħa l-kandidati għall-istituzzjoni ta' dan il-Ministeru. Noqogħdu bil-qiegħda. Jersqu dawk li se jkunu istitwiti fil-Ministeru tal-Letturi. Matthew Borċ mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija fix-Xara. Franklin Mikallef mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Gilgor il-Kbir f'Takerċem. Wara dik is-sejħa tal-żewġ kandidati għall-Ministeru tal-Elettorat, issa sejrin nisimgħu b'attenzjoni l-omilija
tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni ta' dan il-ħadd tal-kelma tal-Alla u l-ħoti tal-Ministeru tal-Elettorat il dawn iż-żewġ ħutna. Kieku jkollu jaqbad nar id-dar. Jew jibda jinħass terremot. Affarijiet li jistgħu jiġru mhux hekk. Kieku għal xiex tmur l-ewwel. Barra li tipprova ssalva ġildek, issalva rasek. Kieku x'tipprova issalva l-ewwel. Fejn tmur l-ewwel. Fl-istorja tal-poplu ta' Iżrael kien hemm diversi drabi fejn ġara dan kollu. Per eżempju, meta ir-Rumani fis-sena 70 kissru l-belt ta' Ġerusalem u l-madwar kollu kemm hu. Meta n-nies bid-djar tagħhom kienu jħossuhom medda u fit-tarf tal-ħajja tagħhom. Kellhom diversi drabi jagħmlu din l-esperjenza li jfittxu li jsalvaw dak li kien l-iktar għal-qalbhom, dak li kien l-iktar importanti għalihom. U l-arkeoloġija turina li fost dawn il-ħwejjeġ li kienu jippruvaw jisalvaw meta jsir terremot, meta jkun hemm gwerra, kien ikun hemm fuq kollox il-parċmini tal-Iskrittura, il-kotba imqazza. Kemm kienu eżies għall-Lut il-kotba mqazza. Kemm kienu importanti għall-ħajja tagħhom il-kotba mqazza, l-Iskrittura, it-Torah. Għax il-kotba mqazza, l-Iskrittura, mejxajr l-ittra ta' Alla mhux biss lil bniedem, imma l-ittra ta' Alla li jissalva li terfa' lil bniedem. Ara kemm nisimgħu kliem matul il-ġurnata. Ara kemm nisimgħu ħsejjes matul il-ġurnata. Imma hemm kliem u kliem. Hemm ħsejjes u ħsejjes. Hemm ħsejjes li jinkwetawk. In-numru tal-COVID kuljum. L-imwiet, l-inċidenti. Hemm ħsejjes li jinkwetawk. Imma hemm ħsejjes li jerfgħuk. Hemm ħsejjes, hemm kliem li jsalvak. U li kieku kull wieħed u kull waħda minna, u li kieku kull wieħed u kull waħda minna induqu ftejt, nagħmlu ftejt esperjenza, imqar ftejt esperjenza ta' kemm hi salvifika, ta' kemm hi duwa, ta' kemm hi ħlewwa, ta' kemm hi saħħa u qawwa il-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Fejn hi din il-kelma ta' Alla? Hekk staqsa l-poplu ludi, fejn hi din il-kelma ta' Alla? Il-kelma tal-Alla mhix il-bogħod minnek, il-kelma tal-Alla mhix il-bogħod minkom, mhix fis-sema biex tgħid min ser imur ilna lija. Mhix fil-qiegħ tal-baħar biex tgħid u min se jgħodos għalija. Il-kelma tal-Alla qiegħda f'qalbek. Tgħidli kif qiegħda f'qalbi, ħanilek kif qiegħda f'qalbek. Għax meta tismagħha int tħoss li dak li tisma' barra jaqbel preċiż ma' dak li tixtieq tisma' minn ġewwa. Jidħol kexxun preċiż. Il-kelma tal-Alla hi dak li kull wieħed u kull waħda minna nixtiequ nisimgħu. U allura li tkun ministru tal-kelma tal-Alla kif semmilna il-Vanġelu tal-lum sal-Luqa ministri għaddejja tal-kelma tal-Alla. Kif se jkunu mill-lum il-qudiem
Franklin u Matthew. Imma kif aħna b'xi mod imsejħin il-kol kemm aħna li nkunu għaddejja tal-kelma ta' Alla huwa min-naħa onor kbir. Għaliex? Onor mhux għax jerfana fid-dinjità, le, imma onor għax jammilna għaddejja veri tal-bniedem. Onor għax idaħħalna fl-esperjenzi verament umani, ilaqqana mad-diffikultajiet u mal-paċi u l-ferħ li jġarrab kull bniedem matul ħajtu. Dan li tagħmel il-kelma tal-Alla. Nixtieq nagħtikom ftit pariri sempliċi li jgħoddu għalina s-saċerdoti u forsi għalina l-koll. Meħudin mill-Vanġelu tal-lum. Il-qari tal-lum huwa qari tas-sew sabiħ. Huwa qari li ma tistax tieqaf tispjegah lura l-ħin tagħna limitat ħafna. Ngħidu kelma żgħira ħafna fuq il-Vanġelu. L-ewwel parti tal-Vanġelu li hija meħuda mill-ewwel kapitlu tal-ktieb ta' Salluqa, tal-Vanġelu ta' Salluqa, turina bliema mod, bliema delikatezza, l-attitudni li kellu Luqa dal-awtur lejn il-ktieb, lejn l-iskrittura. U t-tieni parti meħuda mir-raba' kapitlu ta' Salluqa turina fejn kapaċi tasal, x'kapaċi tagħmel il-kelma ta' Alla. Li min huma l-pariri li nistgħu nieħdu mill-Vanġelu tal-lum l-ewwel qabel kollox. Salluqa jgħidilna li juqgħod bir-reqqa jistudja, bir-reqqa. X'jiġifieri bir-reqqa? Il-kelma tal-Alla tittieqaf tirrifletti fuqha, taħseb fuqha, titlob fuqha, fit-towl, tittieħu l-ħejn. Aħna nafu li Salluqa kien minn Antiokkja tas-Sirja. U aktar x'wis probabbli li l-Vanġelu tiegħu kitbu fil-biblioteka ta' Filippi li kienet tant importanti f'dak iż-żmien. U Salluqa stess fil-bidu tal-Vanġelu jgħidilna li ħa żmien biex ġabar, biex poġġa fl-ordni dak illi ħaddieħor xehet għalih għax hu ma kienx preżenti. Ix-xhieda ta' ħaddieħor bħalna aħna ma kunniex preżenti. Aħna nibqgħu fuq ix-xhieda ta' dawk ta' qabilna. U x'jgħidilni iktar Salluqa? Mhux biss ħażmien biex ipoġġi fl-ordni, mhux biss dan. Imma Salluqa jagħti importanza, priorità lil din il-kelma tant illi hija wieħed mill-iktar protagonisti importanti tat-tieni ktieb tiegħu il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-mixja tal-kelma fejn tasal il-kelma. Imbagħad fil-Vanġelu, fil-ġrajja ta' Ġesu fis-sinagoga, nistgħu nindunaw, nistgħu narfu x'tagħmel, x'kapaċi tagħmel din il-kelma fdata f'idejna. Illi rridu nieħdu ħsiebha bir-reqqa. Illi bħal Salluqa rridu niddedikawha lil persuna jew lil persuni partikolari. Il-kelma tal-Alla ma nistgħux inxandruha fil-beraħ, fil-baħ, taqa' kif taqa' tiġi kif tiġi le. Għażiż, anzi, illustri Teofilu. Żgur li kien jew xi personaġġ importanti, llum hemm studji verament interessanti fuq dan Teofilu. Ħafna jaħsbu llum li kien wieħed mit-tliet tfal ta' Anna, il-qassis il-kbir, illi ikkonverta. Illi kien jaf x'għamel missieru u x'għamel Kajfa lil Ġesu żmien qabel. U aktar x'kien dan illi s-sussidja illi ħallas għal biċċa tax-xogħol tal-ġabra tal-Vanġelu tal-Atti tal-Apostli. Hemm studji sbieħ u importanti dwar dan kollu illi joħorġu l-figura ta' Luqa bħala rabbi ludi illi jikkonverta.
Rabbi ludi li jsir disċiplu ta' Ġesu. Ara l-qawwa ta' din il-kelma. U l-Vanġelu jurina li din il-kelma hija kelma ta' libertà. Hija kelma ta' libertà għal dawk li huma mjassrejn. Min huma li mjassrejn? Li mjassar huwa jien, li mjassrejn huma aħna. Ħafna drabi mjassrejn ta' xiex, tal-bżonnijiet tagħna stess. Imjassrejn tal-limiti, tal-kundizzjonamenti tagħna stess. Imjassrejn tan-nuqqas tal-paċenzja tagħna stess. Imjassrejn tar-rabja tagħna stess. Imjassrejn tal-mibeda li jista' ikollna li tista' tinbet f'qalbna għal xi ħadd jew għal xi wħud. Imjassrejn għal piki li nidħlu fihom u nistgħu nibqgħu sejrejn. Hija kelma ta' ħelsien. Imja wkoll kelma ta' dawl għal dawk li huma omja. Hija kelma ta' kuraġġ, kelma li tagħti rikkezza lil dawk li huma foqra. Hija kelma li tant għandna bżonn fi żmienna. Il-mulejja tina lilna lkoll illum f'jum il-kelma talla illi nerġgħu niskopru li qatt ma nejjew niskopru, qatt ma nejjew nindunaw bisbuħija, bil-kobor ta' din il-kelma u nixtieq nispiċċa bit-talba li spiss kien jirrepeti San Franġisk. Ħud li kollox kien jgħidu lill-Alla. Tant kemm fehem l-importanza tal-kelma. Ħud li kollox kien jgħidu lill-Alla. Imma rabies tmissli l-għaġġ li għandi għall-kelma. Ħalli li l-għaġġ li għandi għall-kelma. Ejju nagħmlu minn din it-talba ta' Franġisku li kellu esperjenza qawwija tal-kelma, nagħmlu għat-talba tagħna dalgħodu. Smajna hemmhekk l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-għoti tal-lettorat dawn iż-żewġ seminaristi f'dan il-jum il-ħadd tal-kelma tal-Alla. F'dan il-mument, il-kandidati se jersqu quddiem l-Isqof sabiex permezz ta' eżortazzjoni jingħata bidu għall-istituzzjoni ta' dan il-Ministeru. Nibqgħu bil-qiegħda. Kif smajna l-animatur jgħidilna, issa sejrin nassistu għall-Ministeru tal-għoti tal-Ministeru tal-Lettorat. Nibdew din l-eżortazzjoni sabiħa li se nisimgħu minn fom l-Isqof tagħna, eżortazzjoni li kull wieħed waħda minnha sabiex inqiegħdu l-kelma tal-Alla fil-qalba tal-ħajja nisranija tagħna. Iż-żewġ seminaristi li ħajrċievu dan il-Ministeru jersqu kif qed naraw quddiem l-Isqof. Insegwu b'attenzjoni. Alla l-missier permezz ta' Ġesu Kristu ibnu magħmul bniedem, għarrafna l-misteru tas-salvazzjoni. U bl-istess ibnu ried li dan il-misteru jseħħ u l-bnedmin jisalvaw. Ġesu għarrafna kollox dwar dan il-misteru u ħalla fidejn il-Knisja tiegħu id-dmejr li xxandar il-bxara tajba lill-bnedmin kollha. Lilkom issa aħna se nagħtu l-uffiċċju tal-letturi, jiġifieri se ssiru ministri li twasslu l-kelma tal-Alla lill-bnedmin. U bekk tkunu tajnuna l-Knisja fil-qadi ta' dmir tagħha li semmejna. Intom għalhekk se jkollkom uffiċċju speċjali fil-poplu ta' Alla. Se titqiegħdu għas-servizz tal-fidi, dik il-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Intom tibdew ixxandru l-kelma ta' Alla fil-ġemma liturġika. Tgħallmu l-fidi liż-żgħar u lill-kbar, tħejjuhom sewwa biex jersqu kif jixraq għas-sagramenti u twasslu l-bxara tas-salvazzjoni lil dawk li għadhom ma semgħux biha. Hekk b'din l-għajnuna tagħkom. Il-bnedmin isaħħilhom jarfu lill-Alla l-Missier u lill-Ibnu Ġesu Kristu li huwa bagħat u jiksbu l-ħajja ta' dejjem. Intom ixxandru l-kelma tal-Alla, fittxu li ġibu ruħkom bħala dixxiepli tajba tal-Ispirtu Santu. Billi intom infuskom tilqgħu bil-qalb l-istess kelma ta' Alla u taħsbu fuqha bħerqa kbira ħalli minn jum għal ieħor tkabbru fikom dejjem il-frott ħelu u ħaj tagħha. Qisu li bil-ħajja tagħkom turu quddiem kulħadd
lil Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna. Inqumu bil-wieqfa għar-rid tal-istituzzjoni. Ħuti Eżies, fiċ-ċokon tagħna nitolbu lil Alla l-Missier biex ibierek lil dawn il-qaddejja tiegħu Matthew Franklin magħżula l-Ministeru tal-Letturi u jagħtihom kull għajnuna biex jaqdu bil-ħeġġa l-uffiċċju afdat lilhom ixandru lil Ġesu Kristu u jagħtu glorja lil missierna li hu fis-smawiet. Nagħmlu talba fiskiet għaliju. Wara dik l-eżortazzjoni sabiħa li lna l-poplu Alla biex nitolbu għal dawn iż-żewġ ħutna, ejjew nkomplu nitolbu għalihom permezz tat-talba li nisimgħu issa. U Alla għajn ta' kull dawlu tieba. Intbat fid-dinja li libnek il-waħdin li hu l-kelma tal-ħajja biex jarraf lil bnedmin il-Ministeru ta' mħabtek. Bierek lil dawn l-aħwa tagħna magħżula l-Ministeru tal-Letturi u għatihom il-grazzja li jaħsbu dejjem fuq il-kelma tiegħek ħalli jimtlew bil-qawwa tagħha u jiseħħilhom ixandruha bil-fedeltà lil ħuthom il-bnedmin l-oħra bi Kristu Sidna. Amen. U waqt li issa l-isqof jilbes il-mitra, kull wieħed minn dawn iż-żewġ kandidati għall Ministeru tal-Lettorat se jersqu qudiemu u jieħdu minn idejh il-ktieb tal-Iskrittura imqazza bħala sinjal ta' dan il-Ministeru ġdid li qed jirċievu. Matthew, ħu il-ktieb tal-Iskrittura mqazza u bil-fedeltà kollha wassal il-kelma Alla lil bnedmin biex hija dejjem tikber fi qlubhom u tagħti l-frott bil-kotra. Amen. Franklin, hu il-ktieb tal-Iskrittura mqazza u bil-fedeltà kollha wassal il-kelma Alla lil bnedmin biex hija dejjem tikber fi qlubhom u tagħti l-frott bil-kotra. Amen. Assistejna għall-loti tal-Ministeru tal-Lettorat lil dawn iż-żewġ seminaristi għawċin propju llum it-tielet ħadd ta' żmien ta' matul is-sena, il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Inkomplu din iċ-ċelebrazzjoni bl-istqarrija tal-fidi. Istqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed. Dak kollu li jidher u lej wieħed Ġesu Kristu li bejn waħdini tagħna. Mnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla. Alla veru minn Alla veru. Mnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marija Verxni u sar bniedem. Salbu ħalina bata Ponzu Pilatu mitu tiflu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u telassem. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glodja. X'jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mieti. Is-salta tiegħu ma jkollix nif. U fl-Ispiritu Santu mill-għajjati. Li ġej mill-missier u mill-libn. Jum weċċa. L-imkien mal-missier u mal-libn. U li tkellem fom il-profet. Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Is-qarma mudija waħda maħfar ta' dnubit. Istenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smilli ċej. Ħuti Eżies f'ibnu Ġesu il-missier lissen lill-bnedmin il-kelma tiegħu. Wara l-kliem li ħabbru l-profeti ġiet fostna l-istess kelma Alla. Ekku sejħilna biex inkunu ħbib tiegħu. Nitolbu fl-imkien u ngħidu għatu widen missier għat-talba tagħna. Għatu widen missier. Nitolbu għal-Papa Franġisku, għall-ispijiet tagħna Antonio, għall-ispijiet u s-saċertoti kollha biex fil-ministerju tagħhom iħallu dejjem biżjed nebbagħhom iżbija ta' Kristu jgħajja u għabbar tal-kelma jħarsu u jitma' l-merħa tiegħu. Nitolbu. Għatu widen missier għat-talba tagħna.
Nitolbu għazzazax biex fil-qari ta' spiss fl-iskrittura mqazza jistgħu jiltaqgħu ma' Kristu li Malem li bl-erf tiegħu jidawal, jisfida u jsieħeb lil kull dixxiplu. Nitolbu. Għattu widen missier għat-talba tagħna. Nitolbu għal dawk kollha li huma mġarbin minħabba l-martu, il-faqar u s-solitudni biex l-iskrittura mqazza tidwi għalihom bħala kelma li tfejjaq li toħloq komunjoni u li jissalva. Nitolbu. Għattu widen missier għat-talba tagħna. Nitolbu għal-katekisti u dak kollha li jħabirku għall-evangelizzazzjoni biex jgħixu l-ħidma tagħhom ta' edukaturi fil-Knisja billi jgħinu lil kull persuna mit-tfal adulti u jikbru fil-familjarità mal-kelma tal-Alla. Nitolbu. Għattu widen missier għat-talba tagħna. Nitolbu għal-fidili kollha biex iniżlu l-eruq tal-fidi tagħhom dejjem iżjed fl-iskrittura mqazza permezz tat-talb liturġiku tal-meditazzjoni personali u tal-lektio divina. Nitolbu. Għattu widen missier għat-talba tagħna. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet mid-djoċesi tagħna għas-seminaristi, b'mod partikolari seminaristi Matthew u Franklin li rċivew il-Ministeru tal-Lettorat sabiex iħalli l-kelma tiegħek tkompli ddawlu u tħeġġu ħalli jisma' u jwettar ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Għattu widen missier għat-talba tagħna. Tolbuk dan kollu missier bibnek il-Aziz Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma ta' Alla kif rajna kemm il-liturġija tal-kelma, speċjalment l-ewwel qari mill-ktieb ta' Nehemija, kif ukoll il-Vanġelu skont San Luqa li mbagħad l-isqof fis-srinna tant tajjeb fl-omelija tiegħu, hija fil-qalba fiċ-ċentru tal-liturġija tal-lum, liturġija illi fija qed niċċelebraw mhux biss it-tielet ħadd ta' matul is-sena, imma fuq xewqa tal-Papa Franġisku fl-aħħar snin il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Din iċ-ċelebrazzjoni dal-għodu hija mxandra lilkom is-santwarju parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex. Fid-djoċesi tagħna l-isqof Anton Tewma għadu kemm ta' jew istitwixxa bil-Ministeru tal-Letturi lil żewġ seminaristi fid-djoċesi ta' Għawdex. U għalhekk aħna nitolbu għalihom f'din il-qudiesa waqt li niftakru mhux biss fil-Ministeru tagħhom issa illi jxandru l-kelma fil-liturġija u anki barra minna, kif ukoll illi jgħixu din il-kelma jimmeditaw fuqha u anki iwasluha billi jgħalmuha anki għalhekk marbut mek is-servizz ta' katekisti, il-Ministeru ġdid ukoll imwaqqaf mill-Papa Franġisku, imma wkoll fid-dmir ta' kull wieħed u waħda minna bħala nsara illi nifmu din il-kelma, nimmeditawha u ngħixuha fil-ħajja tagħna.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qabis li jemmu lej l-offerti li qed nagħmlulek u għamel li jkunu ta' fejda għat qaddis bis-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwilet minn verġni mit fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edha.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajr ħobs, ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew s-sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnat, ikun li trid inti fis-sema ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jekk ukoll għatu l-paċi lil xulxejn.
Dan hu il-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Inħejju ruħna biex nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija bil-qima kollha u nkantaw flimkien. Dan huwa l-moment ta' tqarbin imqaddes, il-moment illi fih Ġesu illi smajna tixxandar il-kelma tiegħu u nnifsu li huwa l-kelma ġie għandna fix-xandir tagħha waqt il-liturġija, issa jiġi għandna wkoll fl-Ewkaristija. San Pawl fl-ewwel ittra l-Korintin imxandra fit-tieni qari jgħidilna intom il-ġisem ta' Kristu. Anki intom illi tinsabu fi djarkom issegwu din iċ-ċelebrazzjoni u minħabba diversi raġunijiet ma tistgħux titqarbnu fiżikament hawnhekk fil-Knisja jew fil-knejjes qrib tagħkom. Intom parti mill-ġisem ta' Kristu u għalhekk anki jekk ma tistgħux tirċievu lil Ġesu sagramentalment, imma intom għandkom il-Ġesu fikom u fid-djar tagħkom. U għall-benefiċċju tagħkom ejjew nitolbu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jintinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Ġesu jinsab fil-qalb tagħna, anki jekk mhux sagramentalment imma Ġesu huwa dejjem magħna. U jekk ma nistgħux nirċevuh fl-Ewkaristija, nafu dejjem illi nistgħu nilqgħu il-kelma tiegħu. Il-Knisja tgħidilna b'mod ċar li Ġesu huwa preżenti u ħaj ukoll fil-kelma tiegħu. Kważi kważi din il-preżenza li aħna ħafna drabi nittraskurawha.
hija wkoll sagrament. Fuq dan jitkellem ċar il-Konċilju Vatikan it-tieni meta jitkellem dwar iż-żewġ altari fil-qudisa, l-altar tal-kelma, l-altar tal-Ewkaristija. Għalhekk jew nożżu din il-kelma, l-preżenza ħajja ta' Ġesu mhijiex kelma mejta kif smajna, imma kelma ħajja u li tagħti l-ħajja għaliex huwa l-Verb inkarnat, Ġesu Kristu innifsu illi jitkellem illum daqs dakinhar illi lissena l-ewwel darba din il-kelma fl-art illi fija huwa ħabbar u xandar l-imħabba ta' Alla illum lill-Knisja, lill-komunità u permezz tagħha lid-dinja. Nistgħu wkoll nagħmlu tagħna t-talba illi s-seminaristi Matthew u Franklin poġġew fuq is-santa tal-lettorat tagħhom. Talba attribwita lil Oriġene, wieħed mis-Santi Padri tal-Knisja. Mulej, dawwalni biex naqra l-Iskrittura u nimmedita fuqha ta' kuljum. Nitolbok bil-ħerqa biex iddawwalni ħalli nifhem x'għandi bżonn tassew u imbagħad inkun nista' npoġġi fil-prattika il-kelma tiegħek. Nitolbok biex il-kliem tal-Iskrittura ma jkunx sempliċiment sinjal fuq paġna, imma kanal tal-grazzja tiegħek li jimla lil qalbi bil-veru ferħ. Amen. Inħallu din il-kelma ta' Alla, kelma li tagħti l-ħajja, kif anki jedna fis-salm, iddawwal il-ħajja tagħna. U nkunu aħna wkoll letturi, forsi mhux istitwiti bil-Ministeru li tagħti l-Knisja, imma letturi għaliex nisimgħu din il-kelma, naqraw din il-kelma, imma imbagħad insiru aħna wkoll xandara tagħha bil-ħajja tagħna. U Alla, li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek. U għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Permettu li mhux għandhom ħafna qabel xejn grazzi lill komunità tas-seminarju li flimkien ma' l-eċċellenza tiegħu Monsignor Isqof ġew jonorawna u tawna din l-okkażjoni biex nitolbu flimkien fjum il-kelma ta' Alla. Kemm infakkar biss il-komunità parrokjali illi matul din il-ġimgħa ħankomplu l-mixja tal-pjan pastorali, kull grupp li għandna fil-parroċċa ħajjagħmel l-eżami tal-kuxjenza u imbagħad il-ġimgħa d-dieħla, il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd ħanilqgħu fostna relikwija tal-Beatu Carlo Acutis u s-sibt niċċelebraw bħala komunità l-anniversarju tal-konsagrazzjoni tal-Knisja. Għal ħinijiet u dettalji oħra araw il-bulletin u n-notice board. Nixtieq nilqa' fostna lil Nathan Portelli, il-Pulizija, illi ħajkun fostna fi triq tal-għajn għal community policing. Issa min jixtieq jitkellem miegħu ħajkun fostna hemmhekk fuq it-suntier biex jispjegalkom aħjar għalfejn din il-preżenza utli ħafna fil-komunità tagħna. Nilqgħu fostna u nqisuh bħala wieħed minna. L-aħħar ħaġa fil-waqt li nifirħu lil Franklin u l-Matthew nixtieq nippreżenta lir-rettur tas-seminarju is-somma tas-siġra tal-karità li għamilna fi żmien il-miliet. Aħna ma stajniex ngħinu lis-seminarju kif stajna għaliex għal darba tnejn konna magħluqin meta kellna l-eżerċizzi tar-Randan. U allura ma stajniex nagħmlu l-ġabra. Ħa nippreżenta s-somma ta' 860 euro għas-seminarju. Grazzi mill-qalb. Dak kien il-kanon kudu nsajmin Mario Kakija li huwa l-kappellan ta' din il-parroċċa tal-Fontana. Is-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu huwa wkoll parti mit-territorju hawnhekk fil-Fontana. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Jagħmel is-sema u l-art. Jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla.
dak l-innu Marjan illi għala iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu mwassal li jenna bl-animazzjoni f'din il-liturġija mill-Chorus Urbanus. Aħna wkoll nersqu lejn tmiem din ix-xandira diretta li fija mis-Santwarju Parrokjali tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex wassalnielkom loti tal-Ministeru tal-Lettorat mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma lil ħutna seminaristi Matthew Borch mill-Parroċċa tax-Xara u Franklin Mikallef mill-Parroċċa ta' Kerċem f'dan it-tielet ħadd ta' żmien ta' matul is-sena il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Nixtieq nirringrazzjaw lil dawk li għamlu possibbli din ix-xandira, grazzi partikolari lil George Gallia għal filmati li urejna fil-bidu u lil dawk kollha li enuna sabiex inwaslu u kontinwament jenuna biex inwaslu dawn ix-xandiriet b'mod tekniku professjonali. Grazzi wkoll lil Shake Television illi jieħu l-inizjattiva illi jxandar bosta minn dawn ix-xandiriet biex jitwaslu lilkom illi qegħdin isseguna mill-qrib u mill-bogħod. U qed nitkellmu fuq il-kelma ta' Alla, jixraq illi nfakru wkoll f'inizjattiva ta' Djoċesi ta' Għawdex illi toħroġ ir-rivista tagħha Il-Ħajja f'Għawdex, rivista mhux biss dwar il-Knisja imma dwar Għawdex bħala il-gżira illi minna jaslu tant aħbarijiet u tarif permezz ta' din ir-rivista li dawk anki fostkom illi jixtiequ iġeddu jew jabbonaw jistgħu jagħmlu dan permezz ta' diversi modi kif qed taraw ukoll fuq l-iskrin tistgħu tibagħtu l-abbonament tagħkom ċek ta' 21 euro fuq l-indirizz illi qiegħed jidher Lumen Christi Media Center, Triq Fortunato Mizzi, Victoria Għawdex. L-ċekk irid ikun indirizzat rivista Il-Ħajja f'Għawdex, però tistgħu iżuru wkoll il-paġna ta' Facebook Il-Ħajja f'Għawdex u titolbu aktar informazzjoni fejn jista' jsir ukoll ħlas online. Ix-xandira tal-lum sejrin nagħlquha billi nħallukom issegwu filmat illi ħadmet id-Djoċesi ta' Għawdex is-sena l-oħra li ifisser l-iskop ta' dan il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Spjega sabiħ ħafna li se jwaslilna il-Biblista Patri Marcello Ghirlando Franġiskan. Nistednukom biex tibqgħu issegwu dan il-filmat interessanti illi bih nagħlqu ix-xandira tagħna ta' dalgħodu. Mis-Santwarju tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex insellmulkom. Insemmilkom jekk Alla jrid nhar il-ħadd 24 ta' Jannar sejrin niċċelebraw jum il-kelma tal-Alla. Il-ħadd dedikat kompletament lill-kelma tal-Alla. Kienet il-xewqa tal-Papa Franġisku sentejn ilu illi l-aħħar ħadd ta' Jannar aħna l-insara nerġgħu niftakru fl-importanza tal-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħna. Propju għal din l-okkażjoni nixtieq naqsam magħkom silta mill-Iskrittura, din id-darba min issenjieħu silta mill-Vanġeli jew mill-Ġdid Testament, imma silt li naqraw u nimmeditaw flimkien silta ċkejkna meħuda mill-ktieb ta' Neħemija. Forsi ma tantx nafu b'dan il-ktieb, dan huwa wieħed mill-kodba tal-Antik Testament li jiddeskrivi s-sitwazzjoni tal-Lut wara l-esperjenza qarsa tal-eżilju. Il-Lut li reġgħu bdew jibnu il-belt ta' Ġerusalemm u t-Tempju kienu qisu bħal donnhom bla kuraġġ u għalhekk Neħemija, il-gvernatur, beda jixprunhom biex jingħaqdu u flimkien jerġgħu iħossuhom poplu, anzi jerġgħu iħossuhom il-poplu tal-Alla. Fil-kapitlu 8 tal-ktieb ta' Neħemija, l-awtur sagru jirrakkonta dik li aħna nsejħula teknikament liturġija tal-kelma. Kif sejrin nisimgħu għandna deskrizzjoni qasira tal-poplu kollu li jinġabar f'pjazza kbira ħdejn it-tempju li kien qed jerġa' jinbena biex hemmhekk flimkien jerġgħu jisimgħu il-kelma miktuba ta' Alla. F'dik il-kelma jisiltu qawwa u kuraġġ. Imma ejjew nisimgħu s-silta. Ktieb ta' Neħemija, kapitlu 8, mill-vers 1 sal-vers 12.
u liet Iżrael kienu fl-ibliet tagħhom, imma meta wasal is-seba' xahar il-poplu kollu inġabar flimkien fil-misraħ ta' quddiem bib l-ilma u talbu lill-Eżdra l-iskriba biex iġib il-ktieb tal-liġi ta' Mosè li l-mulej kien ta' lill-Iżrael. Kien l-ewwel tas-seba' xahar mela u Eżdra l-qassis ġib il-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sab sa nofsinhar ara minn quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' il-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq il-palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Fuq il-lemin tiegħu kien hemm weqfin ħdejh Matitija, Sema, Anajja, Urija, Hilkija u fuq ix-xelluk Pedajja, Misael, Malkija, Ħassum, Ħassabana, Zakkarija u Mesullam. Imbagħad Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il-fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wifqa. U Eżdra bierek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bidejh merfuqajn il-fuq wieġeb Amen, Amen. U nxtaħtu għarkub tejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Ġoswe, Bani, Serebija, Ġamin, Akkub, Sabtaj, Ħodija, Maxija, Kelita, Azarija, Ġozabat, Hanan, Pelajja u Leviti għadu jgħalmu l-liġi lill-poplu. U sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej. La ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. U l-Leviti komplow iqawwu qalb il-poplu u jgħidulu isktu, dan hu jum qaddis, la ssewdux qalbkom. Imbagħad il-poplu kollu telaq biex jiekol u jixrob u jibgħat jaqsam ma' ħadd ieħor u biex jagħmel festa b'ferħ kbir għax kien fehm dak kollu li kienu għalmuh. Din hija silta interessanti ħafna. Għall-ewwel darba fl-iskrittura mqazza tiġi deskritta liturġija tal-kelma. Tgħiduli ma qabel ma kinux jaqraw mill-kelma tal-Alla iva. Ma tinsewx li kien waqt l-eżilju u f'da żmien ta' wara l-eżilju illi intemm il-proċess twil tal-kidba għalmenu tal-kodba ewlenin tal-Antik Testament. Jiġifieri f'din il-liturġija tal-kelma kellhom anki l-iskroll, ir-romblu miktub illi setgħu jaqraw minnu. Mid-dettalji ta' din is-silta x'joħroġ sabiħ. L-ewwel nett il-poplu iqis dik il-kelma miktuba bħala kelma sagra, bħala il-kelma ta' Alla. F'dik il-kelma jsib il-qawwa tiegħu, l-identità tiegħu. Indunajtu kemm l-awtur sagru jagħtina dettalji biex jurina kif il-poplu kien iqis qaddis ir-romblu l-iskroll tal-iskrittura, il-ktieb tal-liġi ta' Mosè, jgħid illi bnew pjattaforma tal-injam, l-iskroll tal-liġi nfetaħ fuq aħna kikullum ngħidu ambone jew leġiju li kienu li ħafna ħalli kulħadd seta jarah. Interessanti illi meta tibda tinqara l-kelma il-poplu kollu iqum bil-wifqa sinjal ta' rispett tal-kelma li qed tinqara. Fl-aħħar mill-aħħar bħalma nagħmlu aħna kull nhar ta' Ħadd meta jinqara il-Vanġelu waqt il-liturġija tal-kelma fil-Quddisa. Eżdra li kien qed jaqra ibierek lil Alla
U l-awtur sagru fakkarna li f'dak il-moment il-poplu kompla jbirek lil-mulej billi wieġeb Amen, Amen, u mhux biss għax kienet se tinqara l-kelma niżlu għall-kub tejhom wiċċhom fl-art iqimu lil-mulej. Tgħiduli dettalji żgħar imma kollha dettalji li juruna il-fidi ta' dak il-poplu xi ftit qalbu maqtuwa fis-sakralità ta' dik il-kelma li kienet se tinqralu. Hemm dettalji ieħor importanti. L-awtur sagru jgħid li damu nofstanar jisimgħu il-kelma talla u waqt is-smieħ tal-kelma talla il-qaddejja ta' Eżdra l-iskriba u l-Leviti niżlu fost il-folla u bdew jispjegaw l-iskrittura lill-poplu. Fil-fatt, fil-vers 8 jgħid dawn raw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jiftijem fis-sroħ u spjegaw il-qari. Mela m'għandniex biss xandir tal-kelma, għandna l-Leviti illi ifissru u jispjegaw il-qari. Xi fisser dan? L-ewwel qed kellhom bżonn jagħmlu translation. Għaliex il-poplu ma baqax jifhem l-Ebrajk, il-lingwa sagra li bija inkitbu l-kodba mqazza kienu jitkellmu bl-Aramajk, allura kien neċessarju li l-Leviti jittraduċu biex il-poplu jisma bil-lingwa tiegħu il-kelma tal-Alla u mhux biss jisma'. L-awtur sagru jgħid li l-Leviti fissru u spjegaw il-qari. Kif tista' l-kelma tal-Alla, din is-silta tfakkarna, tgħixha kif tista' l-kelma tal-Alla tagħmillek kuraġġ jekk ma tifhimix. Għandna l-Leviti illi jispjegaw u milli jidher jispjegaw tajjeb il-kelma tal-Alla. Tant li din toħloq reazzjoni. Jiena ngħid reazzjoni doppja skont is-silta li qrajna minn dan il-kapitlu 8 tal-ktieb ta' Nehemija. Il-biki u l-farħ. Il-poplu nfex jibki. Il-kelma messet il-qalb. Il-kelma ħajja tal-Alla ma semawix biss widnejhom u kif ngħidu bil-Malti minn widna daħlet u minn oħra ħarġet, imma il-kelma mismuwa u mfissra u spjegata tmiss il-qalb. Tant li l-poplu infex jibki. Imma dak ma kienx mument ta' biki. Dik il-kelma li messet il-qlub u forsi għanqlet għall-indima, forsi għanqlet għall-konverżjoni. Kienet kelma li saħħet il-poplu u mlitu wkoll bil-farħ. Għal darba darbtej kif smajna l-awtur sagru jgħid illi il-Leviti qalu lin-nies dan huwa jum qaddis ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux u aktar il-qudiem isktu. Dan hu jum qaddis. Lassewdux qalbkom, ferħ il-mulej u l-qawwa tagħkom. Tindunaw f'silta sabiħa illi tfakkarna li l-kelma tal-Alla illi tiġi milquha bil-widna u bil-qalb kapaċi tmiss u tbiddel il-qalb. Anki f'din is-silta dik il-kelma tal-Alla mismuha fetħet il-qlub għal-karità, kielu huma biex jagħmlu festa u żammew porzjonijiet biex iqasmu lil min ma kienx preżenti. Ħadd il-kelma ta' Alla, jew ndawluh din is-silta tan sabiħa. Ejjew niftakru illi fil-kelma ta' Alla insibu l-identità tagħna nisranija. Anki f'mument ta' qtieħ il-qalb jista' jkun dan il-mument preżenti. Hemm majn ta' kuraġġ. Din hija l-kelma tal-Alla, l-kelma miktuba tal-Alla, l-iskrittura imqazza. Skrittura li teħtieġ li mhux biss nisimgħuha imma nifhmuha. Mhux biss nisimgħuha imma jeħtieġ li
ifissru inna ħalli dik l-iskrittura tinżel fil-ħamrija tajba tal-qalb tagħna. Tista' tnikkitna, tista' tferraħna. Huwa żgur li ddawwalna u ssaħħaħna fil-mixja tagħna nisranija. Ja kelma qaddisa, kelma ħajja, anzi, kelma li tatina l-ħajja. Ejjew nintrabtu magħha biex skont il-kelma li għadna kemm smajna, ferħ il-mulej ikun il-qawwa tagħna. Insellmilkom.